Il-budget tas-sena d-dieħla alloka somma ta' 95 miljun euro għas-settur turistiku, somma rekord li tisbuq b'10 miljun euro dik allokata għal din is-sena. Hekk stqarret il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli li spjegat kif il-budget tas-sena d-dieħla joffri influss ta' 30 miljun euro oħra minn fondi li ġejjin minn 50 miljun euro vouchers li għal darba oħra ser jkun qed jagħti dan il-Gvern. Dan fil-waqt li l-estensjoni tal-iskema tal-għajnuna tal-pagi mill-Gvern magħrufa aħjar bħala l-Covid Wage Supplement ukoll ser tkun qed tgħin lill-istabbilimenti u n-negozji f'dan is-settur. Hija spjegat kif ftit tal-ġimgħat oħra ser tkun imnedija konsultazzjoni dwar strateġija ġdida għas-settur tat-turiżmu f'pajjiżna imsejsa fuq 3 pilastri prinċipali: l-irkuprar ta' dak li ntilef fil-pandemija, ir-riformular tat-turiżmu u r-rivitalizzar tat-turiżmu fuq bażi ta' kwalità u kompetittività. L-istrateġija nazzjonali x'tip ta' turisti rridu meta l-affarijiet jibdew jirpiljaw. U propju ftit tal-ġimgħat oħra se nieħdu uffiċjalment il-diskussjoni mal-stakeholders tagħna biex aħna din l-istrateġija ma tkunx strateġija ta' gvern imma ta' pajjiż in ġenerali. Hija stqarret li fi żmien li ġej il-Gvern ser ikun qed jaħdem biex ikunu implementati numru ta' inċentivi marbutin ma' reklamar internazzjonali biex pajjiżna jkompli jattira t-turisti. Dan fil-waqt li titnaqqas l-istaġjonalità u tkun stimulata l-industrija tal-konferenzi. Hija semmiet ukoll ix-xogħol li għaddej fuq il-magħluq fil-villaġġ ta' Marsaxlokk u stqarret li permezz ta' proġetti bħal dawn ser tkun qed issir ħidma sabiex ikompli jittejjeb il-prodott turistiku. Dan fil-waqt li ser isir xogħol sabiex jitnaqqas l-impatt tas-settur turistiku fuq l-ambjent.